qegħdin naraw l-istatwa ta' Ġesu Redentur li bħalissa ħirġa mill-kolleġjata. Hawnhekk jisna din l-istatwa daħħalna aktar f'dan li qegħdin niċċelebraw illum. Din l-istatwa partikolari ma ssibx sett li ma ssibx il-Ġesu rappreżentat. Ġesu taħt il-għawda tas-salib. Hawnhekk naraw wara differenza bejn vara u vara, waqt li l-vari l-oħra għandhom fjuretti tal-fjuri, id-devozzjoni hawnhekk jidher li hija waħda qawwija lejn il-vara ta' Ġesu Redentur, u qegħdin naraw li l-fjuretti ta' mal-istatwa ta' mal-vara ta' Ġesu Redentur huma magħmula mill-ħjut tad-deb u minn ħajt ieħor fin dak li aħna nsejħu il-ganutell li qegħdin iżejnu lil din il-vara. Għadha kif ħarġet. Din hija l-tielet vara li qegħdin naraw li ħarġet id-dejn ta' Paolo Azzopardi, l-iskultur Paolo Azzopardi. Din il-vara li hija vara fl-injam maħduma fil-sena 1856 u qamet ġiet tiswa 200 skut. Is-salib li qegħdin naraw huwa tal-Libanu u l-finimenti tal-fidda nataw minn Vincenzo Giuliano flimkien maħbib tiegħu. Meta ngħidu l-filimenti tal-fidda jiġifieri l-irjus li nkunu qegħdin naraw fuq is-salib dak li din naraw bħalissa, l-irjus tas-salib. Formla prattikament kollek il-vari. Inkluż ukoll dik il-vara l-kbira. Li kollhom l-irjus tal-filimenti tal-fidda. Din jkunu dejjem ir-Redentur huwa hija vara li dejjem tiġbed warajha ċertu devozzjoni li tqanqal ċertu devozzjoni leha. Fuq kollox forsi jista' jkun ukoll minħabba l-istatwa daqstant devota ta' Ġesu Redentur li toħroġ mill-kolleġjata tal-Isla li isa forsi jista' jkun li kienet illi rawmet din devozzjoni lejn il-vara ta' Ġesu Redentur li mbagħad infirxet fi bliet urħu. Din il-purċissjoni illi tiġi organizzata minn kummissjoni hawnhekk f'din il-lokalità u kummissjoni apposta mwafqa għal-ġimgħa mqazza u torganizza din il-purċissjoni b'tant serjetà u rridu nsemmu wkoll qed diversi wirjiet popolari li nsibu f'din il-lokalità. Bħal pereżempju tiġini f'moħħi il-wirja interessanti ħafna li tiġbed ħafna nies lejha ma partikolarment tiġbed ukoll istiet nirreferi għal wirja tad-Domus illi ilha tittella żmien twil jiddominaw diversi platti tal-ismit tal-melħ. Niseb illi kien l-ewwel post f'Malta illi kienu jagħmlu dawn it-tip ta' platti mir-ross u mis-smit. Illi mbagħad ġew replikati għaqdietu minn soċjetajiet oħra li ma xogħol kif wieħed ikun qed jistenna jieħu ħafna ħin u ħafna attenzjoni sabiex ikun qiegħed jiġi preżentat mbagħad lill-ammiraturi li jiġu f'dawn il-bliet u postijiet sabiex ikunu qegħdin igawdu dak li jkun hemm preparat sabiex inkunu qegħdin naraw. B'mod partikolari aħna dilettanti. Bħal il-vara li konna naraw din is-sena għalqet il-168 sena nirreferi għal-vara ta' Redentur. Anke wkoll il-prezz li kienu jiswu l-vara dak iż-żmien bħal pereżempju l-vara ta' Redentur li qegħdin naraw dak iż-żmien fl-1956 għamet 200 skut. Murajdilhom qed li madwar laqqas tiġi 50 euro naħseb. Murajdilhom illi naħseb inqas milli madwar 150 sena wara x-xogħol li kien sar f'dak iż-żmien għadu jitgawda sal-ġurnata. Mhux biss, ekku, kont ġejja mhux biss għadu jitgawda imma dan huwa xogħol imprezzabbli bħal pereżempju tara il-vara ta' Redentur ta' Bormla il-wiċċ tant sabiħ, ekku espressiv immens il-wiċċ sabiħ ta' din il-vara li qegħdin taraw grazzi għad-direzzjoni kemm huwa importanti li l-wirt il ħallewna mis-sirjietna mhux biss nibżgħu għalih imma nkomplu dawk illi ħallewna mis-sirjietna. Bekk il-vara ta' Redentur issa tibda nieżla bil-mod minn fuq it-suntir tal-kolleġjata.
Hawnhekk naraw li s-salib għandu ċertu mhux ingassaturi ma interzjatura fil-qoxra tiegħu fil-filmat li konna qegħdin naraw fix-xott li konna qegħdin naraw ta' qabel dan li dan jagħmel dan ix-xogħol aktar wieħed ta' ammirazzjoni mid-dilettanti. Għamilna ċennu koll aktar kmieni ta' kif jinżlu hawnhekk il-vari li hemm fit-taraġġ li jinsabu fihom u wieħed jista' jasal forsi għal konklużjoni jew inkella wieħed jista' jaħseb illi il-vari hawnhekk jew kienu jintrefgħu binqas għaliex qed nara illi l-bsaten qegħdin fuq barra fejn l-kuntrarju il-bsaten tan-nofs għaddejjin minn ġol Bradella, anke forsi minħabba l-kobor tal-Bradella il-bsaten li jerfaw l-lasti li qegħdin jerfaw tatruf narawhom issa tajjeb ħafna. Ma nimmaġinax li kien jintrefa bejn 6 nies għaliex dan huwa xogħol fl-injam. Naħseb hija xi ħaġa li qatt ma rajniha qabel qed jien illi l-lasta kif qed inti minflok jidħlu kollha fin-nofs imma hemm żewġ lasti tal-ġnub li qegħdin fuq barra. Interessanti wkoll li ħankunu din insegwu kif jintrefa l-monument mbagħad. Il-monument illi naraw joħroġ minn hawn u ftit ħin ieħor. Wara Ġesu Redentur joħorġu wkoll il-personaġġi ta' Abraham u Iżak. Hawnhekk qegħdin naraw illi Sidna Ġesu Kristu qiegħed jittieħed għas-sagrifiċċju sabiex niġu mifdija. U Abraham u Iżak li jieħduna lura fit-Testament il-qadim meta Abraham ħal l-ibnu Iżak qegħdin narawh bħalissa sabiex jiġi mofri bħala sagrifiċċju. Hemmhekk imbagħad illi meta kien fuq l-għolja Abraham derlu anġlu u qallu illi m'għandux jissagrifika lill-ibnu imma kien hemm muntun maqbut minn qrunu illi kellu jiġi sagrifikatu. Abraham illi skont kif hemm miktub fl-Iskrittura kien diġà xieħ meta kellu lill-ibnu Iżak. Wara r-Redentur hawnhekk issa jimxu wkoll biex ngħidu hekk in-nies il-penitenti biex li jkollhom xi wegħda jew inkella li jkunu qegħdin jitolbu xi talba partikolari jew joffru din il-mixja lil Sidna Ġesu Kristu. Eżattament wara il-vara ta' Redentur naraw il-banda illi issa pratikament il-mużiċisti m'għadhomx idoqqhom minn bil-qiegħda ma pratikament qammu bil-wieqfa dak kif isser li minn hawn ftit ħin ieħor wara l-vara li jmiss, allura wara l-Veronika jieħdu posthom u għandi kurzita fuq il-pass li saret timxi bih il-banda San Ġorġ ta' Bormla, pass li beda madwar sentejn ilu u nżamm għal din is-sena wkoll se nkunu qegħdin naraw ftit ħin pass illi għaw il-banet bħal pereżempju ġuni f'moħħi li jimxu bil-pass illum hija l-banda tas-Soċjetà Filharmonika Nazzjonali La Vallett. Din naraw is-sellun hawnhekk ara għaddej min-naħa l-oħra sabiex jitniżżel id-damask iswed. Minn kif kienet il-Knisja sa l-bidu tal-proċessjoni sa issa qed titneżżaħ bil-mod kompletament. U notajna wkoll il-ħidma volontarja li tkun qiegħda ssir għax aħna forsi iva l-Knisja jieħu ħsiebha s-sagristan jew jieħdu ħsiebha l-fratellanzi li jgħinu lis-sagristan imma l-fratellanzi bħalissa wkoll ikunu qegħdin jagħtu s-sem tagħhom, ġifieri kull parroċċa ikollha l-grupp ta' ma jirnexxilekx tot in-numru kbir ta' volontiera li f'dan il-ħin ikunu qegħdin kont se ngħid jaħdmu, mhux jaħdmu, joffru l-ħin tagħhom għal dan li qegħdin naraw għal ħares ma jkunux dawn in-nies u grazzi għal dawn in-nies illi purċissjonijiet mill-aktar antiki Bormla hija waħda minnhom għadha titgawda sal-ġurnata tal-lum. Ekku ħerġin is-soldati Rumani qegħdin naraw illi is-soldat illi għandu l-kurazza l-bajda f'idejh għandu l-kundanna illi timxi wara l-istatwa ta' Ġesu Redentur.
il-kundanna li taħ Ponzu Pilatu li huwa kkundannat għal mewt tas-salib. Xi kultant hawnhekk wieħed Kont se ngħid meta nara dan ix-xott, dawn il-filmati. Kwiet illi tiddomina il-ħin ta' 3 ta' wara nofsinhar propju sissa, imma mhux biss anka il-ġurnata tal-lum isek tieqaf minn dak kollu li tkun qed tagħmel qabel. tmexxina hi. Ġurnata partikolari ħafna fejn is-soltu wieħed ikun għaddej bil-ġem ta' kuljum, però l-ġurnata tal-lum għall-inqas dawk illi jemnu u għall-inqas dawk illi għadhom jemnu din il-ġurnata hija tant għażiża. Mhux biss din il-ġurnata, imma ġurnata għażiża oħra f'dawn il-jiem illi għexna ftit tal-jemilu hija l-ġurnata ta' bħallum ġimgħa, l-ġurnata ta' jum id-doluri, jum l-addolorata illi tara rajna s-sallun jaqsamet. Nibx tara koordinazzjoni li tkun għaddejja bħalissa biex x'in jidħlu lura isibu żbarazzat kemm hija aċċennajna għad-doluri. Id-doluri bħallum ġimgħa mhux. U mhux biss fil-lokalitajiet illi jkun hemm proċessjoni tal-ġimgħa kbira, imma kważi kollha ngħidu li l-parroċċi, kull parroċċa qabel jagħmlu l-vara titolari, naħseb li l-ewwel ma jagħmlu l-vara tad-doluri. Il-vara tad-doluri. Rajna mijiet jekk mhux eluf ta' nies li pparteċipaw fil-proċessjoni tal-ġimgħa li għaddiet jum il-doluri fil-Belt Kapitali, il-Belt Valletta. Imma kif edna huma bosta l-parroċċi, pratikament kull parroċċa bħallum ġimgħa ħarġet il-proċessjoni bil-vara ta' Marija Addolorata. Hawnhekk qed isiru l-aħħar preparament qegħdin jitolbu, anzi kienu qegħdin jitolbu dan huma reffija tal-vara l-kbira li issa ser ikunu qegħdin minn hawn ftit ieħor jidħlu għal pis ta' din il-vara li naħseb hija waħda mill-itqal vari li nsibu f'kull sett għaliex kull vara jkollha bejn 3 u 4 personaġġi fil-vara l-kbira. Dik il-neputi għaw. Ija, qed ngħid. Għandek dik il-rabta partikolari xed il-mamma tiegħek minn Bormla. Le, mamma tiegħi minn Ħalaxa. Minn Ħalaxa, ma għandek in-nannu minn Bormla. Nannu. U missieri minn Kalkara. Ħarġet il-Veronka, din hija biex ngħidu imkien ma nsibu fl-iskrittura din il-mara li mesħet il-wiċċ ta' Kristu, imma il-Veronka li tfisser veru unika l-immaġini ta' Sidna Ġesu Kristu tal-wiċċ tiegħu li ġiet immarkata fuq dan il-maktur. Il-vara tal-Veronika saret unħadmet fl-1903 xogħol il-Bormlis Abram Gatt fil-Kartapesta. Jingħad li Abram ħadem l-istatwa tal-Veronika darbtejn sakemm kien sodisfatt. Abram mbagħad irregala l-istatwa lill-Fratellanza tal-Kurċifiss. Tafx li wieħed meta ħares lejn l-istatwa tal-Veronika wieħed jinnota li din hija waħda mill-isbaħ vari illi jiffiguraw il-Veronika. U mhux ta' bxejn allura li kif għadna kif smajna u għattajb inti li din hija t-tieni vara li kien ħadem sakemm ġietu kif ridaw. Hija sabiħa minn din vara li prattikament narawha dejjem libsa l-istess il-velu. Bħalma naraw lil San Ġwan u lil Madonna li bsin kważi dejjem l-istess il-bies, l-istess il-wien tal-ilbies. Xogħol fil-Kartapesta anke d-dettal tal-libsa. Għandha panneġġatura minn